Li kieku mhux għax l-inkompetenza tal-oppożizzjoni fil-qasam ekonomiku u finanzjarju waħda magħrufa sew, wieħed kien jikkonkludi li bil-konferenza tal-aħbarijiet ta' tnejn ridu bis-saqarqu. Dan qalu l-Partit Laburista fi stqarrija illi fiha qal ukoll illi skont il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista, il-fatt li kien hemm 24 liċenzji ta' servizzi finanzjarji li ġew ċeduti b'mod volontarju fl-aħħar xhur hija prova illi l-kumpaniji finanzjarji m'għadhomx iridu jkunu Malta. Kontra l-spin-off skedda tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista fakkar li hemm riżultati miksuba mill-pajjiż fosthom l-akbar tkabbir ekonomiku, ir-rekord fit-tnaqqis tal-qatt u l-konferma tar-ratings għal pajjiżna. Biex bekk l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista mixejn għar spin ta' min lanqas ir-riċerka tiegħu ma jagħmel sew. It-tlet kelliema fil-konferenza tal-aħbarijiet li l-Partit Nazzjonalista għamel it-tnejn ftaħru biżmien il-gvern ta' Lorenz Gonzi u qalu illi kien gvern tar-rekord u ta' reputazzjoni tajba. Kieku qabel marru quddiem l-MFSA għamlu riċerka, kienu jindanaw li fl-aħħar kwart tal-gvern ta' Lorenz Gonzi kienu ċeduti aktar liċenzji milli issemmew it-tnejn. Bekk għal darb'oħra qed toħroġ l-inkonsistenza u n-nuqqas ta' kredibilità. Il-Partit Laburista żied jinnota illi jekk meta liċenzja tkun ċeduta u indikazzjoni ta' nuqqas ta' fiduċja fi gvern, ikun tajjeb kieku l-Oppożizzjoni tispjega xi jfissru l-liċenzji li kienu ġew ċeduti fl-ewwel kwart tal-2013, l-aħħar xhur illi l-Partit Nazzjonalista kien fil-gvern. Tfakkar ukoll li fl-aħħar xhur ta' amministrazzjoni nazzjonalista kien hemm tnaqqis ta' 42 kumpanija jew aġent ta' kreditu jew assigurazzjoni u ġew ċeduti 27 liċenzja għal servizzi finanzjarji. Wieħed jistaqsi jekk bil-kejl ta' Peter Aġus jemminx allura li l-effett ta' tmexxija ta' Gvern Nazzjonalista u qar minn dak li mar jitkellem dwaru it-tnejn. Fir-realtà li kumpanija iċċedi liċenzja hija xi ħaġa normali. Li kelli mewlieni tal-Oppożizzjoni ma jefhimx dan il-każ huwa evidenza ta' kemm il-PN ma jistax jiġi fdad bit-tmexxija tal-qasam finanzjarju f'pajjiżna. Temm jgħid il-Partit Laburista.